L-ewwel ta' Jannar, kważi 13-il siegħa wara li l-familji madwar il-Gżejjer taw bidu għas-sena l-ġdida. Il-Pulizija sieħed biex tinvestiga l-ewwel qtil tas-sena, il-qtil ta' Eric Borg ta' 27 sena fir-Rabat. Dan il-qtil kien it-tielet wieħed f'224 sena illi seħħ qtil fl-ewwel tas-sena. Borg inqatel b'tiri ta' arma tan-nar waqt argument dwar eliqi u ġie ddikjarat mejjed fuq il-post. Noel Azzopardi ta' 39 sena mir-Rabat ta' ruħu bidejh lill-Pulizija u għawieġeb mhux ħati u l-proċeduri għadhom għaddejjin. Il-13 ta' Jannar għal-ħabta ta' 6:15 filgħodu, Kolombjan Fabian Eliud Garcia Parada daħal flasa ta' taslima u qal li kien għadu kemm qatel mara f'appartament. Dan kien l-ewwel miż-żewġ femiċidji tas-sena. Meta l-uffiċjali tal-Pulizija daħlu fil-post sabu mara mejta minduda wiċċa l fuq f'sodda. Il-vittma ġiet identifikata bħala Sandra Milena Ramirez, Kolombjana ta' 43 sena. Hija kienet l-eks sieħba tal-akkużat u nqatlet b'26 daqqa ta' sikkina. It-tielet qtil tas-sena seħħ fit-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli meta Jasmine Gatt, priġunier ta' 54 sena, instab mejjed fadira demm fit-13 ta' Lulju u nstab mal-art fil-kamra tiegħu fejn kien miżmum ma' żewġ ħabsin oħra. Ftit xhur wara l-Pulizija xlit lil Vuk Milic, priġunier Serb ta' 22 sena bil-qtil tiegħu. Fil-qorti ħareġ li Milic li kien fl-istess kamra ma' Gatt kien allegatament ammetta li qatel lil Gatt meta tkellem ma' uffiċjal fl-Aġenzija tas Servizzi Korrettivi. Fit-12 ta' Awwissu nqatlet Nicolet Girxi ta' 48 sena b'daqqiet ta' sikkina mill-eks sieħeb tagħha f'dara. L-alligat aggressur, l-Irlandiż ta' 50 sena Edward William Johnston, inqatel mill-uffiċjali tal-Pulizija wara li jippunta l-arma tan-nar fid-direzzjoni tagħhom. Aktar tard instabet li kienet replika. U riċentament fid-9 ta' Diċembru, għalkemm mhux qed jiġi trattat bħala omiċidju, is-sejba ta' ġisem imqatta f'bagalja f'wiċċ l-ilma ftit il-barra mix-xatt tal-gżira. Il-vittma huwa maħsub li hu traffikant ta' droga Kolumbjan. Mill-awtopsja ħareġ li kellu 102 kapsoli kokaina fl-istonku. Il-Pulizija xlit lil Andres Leonardo Gamboa Duran ta' 43 sena brabta mal-każ u għametta mal-Pulizija li qatta l-katavru biċċiet u wieġeb mhux ħati tal-akkużi kontrih. Flimkien ma' Duran il-Pulizija arrestat ukoll Portugiż ta' 39 sena b'akkużi relatati ma' droga. Din is-sena l-pajjiż raw ukoll il-kundanna ta' 4 irġiel għal qtil fis-snin ta' qabel. Fi frar, Jesper Christensen intbagħat 40 sena ħabs wara li wieġeb ħati tal-qtil doppju ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski f'taslima fl-2020. F'Marzu, Jeremy Camilleri kien ikkundannat 40 sena ħabs wara li wieġeb ħati li qatel il-Palin Kaja, Torka ta' 34 sena f'Jannar tal-2023. Kaja tajret minn karozza misjuqa minn Camilleri waqt li kienet mixja fuq bankina. F'Marzu wkoll, Elliot Paul Busuttil kien ikkundannat 42 sena ħabs wara li ammetta li qatel lil Mario Farrugia ta' 62 sena fl-2022, kif ukoll attentat ta' qtil ta' raġel ieħor f'Marzu tal-2020. F'Diċembru, is-sentenza ta' ħabs naqset għal 35 sena fl-appell. U Lauren Sabina kien ikkundannat umur il-ħabs f'Marzu ta' din is-sena wara li fġuri instab ħati li qatel is-sieħba Rita Llul, 3 tfal, waqt li kienet rieda.